Studji li saru brabta mal-proġett tal-impjant li jaħdem bil-gass f'Dellimara juru kif ir-residenti huma favur il-qalba l-gass. Ir-residenti jemmnu wkoll li l-LNG aħjar ikun fuq vapur milli f'tankijiet fuq l-art. Fl-istudju għall-impatt soċjali konxi mill-ħsara tal-heavy fuel oil, ir-residenti jitkellmu dwar kif l-iżvilupp tal-power station tal-heavy fuel oil f'Dellimara laqathom ħażin. Fil-fatt fuq dis-sett anki l-enġinier Arthur Chantar tkellem dwar kemm iktar nadif il-gass. Nistennew li l-emissjonijiet ikunu vera notfa minn dal-impjant. Fl-istudju pubblikatu li fih mijiet ta' paġni kemm ix-Lukkajri kif ukoll ir-residenti ta' Birżebbuġa jemmnu li l-bini u l-iżvilupp tal-power station preżenti affettwhom b'mod negattiv. L-istudju jgħid li hemm attitudni pożittiva għall proġett mir-residenti ta' Marsaxlok u Birżebbuġa. Jingħad li dan is-sentiment pożittiv huwa mifrux fost il-Laburisti u anke fost in-Nazzjonalisti, għalkemm uħud minn dawn tal-aħħar juru xi ftit xettiċiżmu meta mistoqsija dwar l-implementazzjoni tal-proġett. Għalkemm dwar fejn għandha tkun il-ħażna tal-LNG juru opinjonijiet differenti, ir-riżulta li 78% preferew li l-ħażna tkun fuq vapur milli fuq l-art. Dawn qalu li viżwalment din ikollha inqas impatt u tagħmel aktar faċli biex fil-futur il-gvern ibiddel il-mod kif jaħdem l-impjant. Għalkemm meta r-residenti kienu mistoqsija jekk iridux il-vapur iktar il-barra dawn qalu iva, iżda esperti marittimi fissru kif dan joħloq riski mhux meħtieġa mill-vapur. Ir-residenti qalu li jilqgħu l-bini tal-impjant il-ġdid anke għax huwa aktar tajjeb għall-ambjent. Fuq kollox intqal il-proġett ma affaċċjax l-oppożizzjoni kbira tar-residenti li normalment proġetti ta' dan il-kobor jirċievu mingħand ir-residenti. Ir-residenti ta' din iż-żona huma mdawra minn proġetti kbar u dan il-vapur huwa l-iktar wieħed il-bogħod minnhom. Uffokajna biss fuq da il-proġett għaliex huwa l-bogħod, għaliex qegħdin nifokaw daqshekk fuq. Għax huwa l-iktar wieħed il-bogħod min-nies illi hemm f'dik l-erja, f'dik iż-żona. 1.6 kilometers.